Ir-restawr jirrikonoxxi x-xogħol artistiku tal-passat u jikkonserva dan l-istess xogħol biex ikun jista' jitgawda issa u fi żminijiet futuri. It-tnejn fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta ingħataw l-ewwel darba 25 warrant il-25 konservatur u restawratur. Dawn il-warrants għandhom mhux biss ifissru rikonoxximent lejn il-professjoni, iżda jfissru wkoll responsabilità lejn il-wirt tagħna. Meta indirizza l dawk preżenti il-Ministru tal-Wirt Kulturali spjega li dan is-settur għandu jixpruna interventi li jgħinu l-patrimonju storiku kulturali ta' pajjiżna. Ix-xogħol ta' restawraturi u l-konservaturi mhux biss huwa bbażat fuq interventi denji, iżda wkoll ħidma ta' restawr u konservazzjoni taħt sorveljanza professjonali. Il-professur Joanne Kassar li hija membru tal-bord li jagħti l-warrants ir-restawraturi spjegat li l-ħidma ta' restawratur u l-konservatur għandha tkun waħda li permezz tagħha jaqdu 3 obbligi li jirrispettaw u jifmu l-istorja tal-oġġett li qed jaħdmu fuqu, li jagħmlu il-ħidma b'integrità bħala professjonisti u li jkollhom rispett lejn il-klijenti u li jużaw l-aqwa għodda possibbli biex jirrestawraw il-patrimonju tagħna.